Se jibda jopera mis-26 ta' Jannar il-Helpline Nazzjonali għal Servizzi Veterinarji 153222. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-klinika l-ġdida tal-emerġenza fil-Fgura li se tibda topera mit-tnejn. Hawnhekk se jingħataw servizzi għal annimali domestiċi żgħar. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Charlo Camilleri xebbaħ is-servizz tal-Helpline il-ġdid mas-servizz tal-1400 li jitħaddem minn servizz.gov. Persuna li għandha bżonn dan is-servizz ta' emerġenza u taħseb li għandha servizz ta' emerġenza ikolla konsulta fuq it-telefon, servizz ta' triage biex naraw naqra jekk il-każ huwiex veru ta' emerġenza jew le. F'din il-klinika se jiġu offruti servizzi għal dawk il-pet owners li għandhom annimali domestiċi żgħar. Din ma toġġ għal annimali perikolużi jew nkella stray animals għax dawk hemm servizzi oħrajn. Żied jgħid li dan sar bilan li tiżdied l-aċċessibilità anke wara l-ħinijiet tax-xogħol u l-klinika se tkun qed topera mit-8 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħodu mit-2 sas-Sibt bil-ħdud u festi inklużi. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġija Sajd qalet li l-ħidma biex dan iseħħ twettqet f'inqas minn xahar u spjegat li dan juri kemm il-Gvern qed jipprioritizza l-ħarsien tal-annimali. Aħna f'Malta għandna ma' 60% tal-popolazzjoni li għandhom pet id-dar, ġifieri din tfisser serħan il-moħħ li kull pet li se jkollu bżonn għajnuna bil-lejl se jingħata assistenza. Ħabbret ukoll li ftit xhur oħra se jitnieda proġett pilota tal-ewwel għajnuna l-annimali f'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali. Il-Ministru Anton Refalo qal li l-klinika infetħet mhux biex tikkompeti mal-privat, iżda biex timla l-vojt li kien qed jinħass mis-sidien tal-annimali. Rid ngħid ukoll li da servizz qed jingħata wara li għamilna firxa kbira ta' konsultazzjoni b'sens kbira ta' responsabilità kif ukoll wara sibna l-bilanċ. U dak li ħabbarna fil-budget morna oltre fis-sens li il-konsulta il-Gvern ser jidħol għalija u jħallasaw. Il-linja 153222 hija b'xejn u l-ħlas għas-servizzi ta' konsulta mill-Klinika tal-Fgura u veterinarji oħrajn irreġistrati fl-iskema se jiġu mħallsa lura lill-klijenti.